Il-Partit Nazzjonalista ried li fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tal-11 ta' April jirbaħ 4 lokalitajiet ġodda, dan fil-waqt li ma jitlef xejn milli kellu. Jikkonferma dan ir-recording li għamdu One News li fih is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Chris Said, jinstema jikkomunika l-istrateġija lill-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Dan fl-anterna l-persuni f'dati mitmexxija tal-Partit. Li nżommu l-maġġoranzi għandna, jista' jkun xi maġġoranzi oħra. Kien hawn li fil-laqgħa Chris Said għadda biex jispjega li ma huma l-lokalitajiet li rid jirbaħ il-Partit Nazzjonalista. L-ewwel biċċa xogħol li nżommu l-maġġoranzi jagħmlu tal-inqas. Però għandna nira fuq 4 lokalitajiet oħra, San Pawl, Għala, Ċara u Ħaltan. Bekk huwa d-diskors ta' Chris Said innifsu li juri li anka fuq dan il-lat il-Partit Nazzjonalista falla l-miri tiegħu. Dan għax fil-waqt li rebaħ San Pawl il-Baħar b'6 voti biss, reġa' tilef il-Qala, ix-Xara u Ħal Safi. F'dawn it-3 lokalitajiet mhux talli ma rebaħx il-Partit Nazzjonalista, iżda l-Partit Laburista kompla jsaħħaħ l-appoġġ tiegħu. Iktar minn hekk il-Partit Nazzjonalista tilef il-Munxar li għall-ewwel darba għandu tmexxija Laburista, filwaqt li l-Partit Laburista ħa wkoll il-maġġoranza fil-Furjana. Xi ħaġa li ma kellux sa qabel l-elezzjoni tal-11 ta' April. Kien għal ftit voti li l-Partit Nazzjonalista ma tilifx ukoll in-Nadur, post meqjus bħala fortizza nazzjonalista. Fil-laqgħa l-mira tal-lokalitajiet Chris Said semmija aktar minn darba. It-tieni kejl fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali u kemm ikunu għandna maġġoranzi. U allura kejl jekk il-Partit Nazzjonalista danxu biex il-maġġoranzi, il-Partit Laburista danxu tilif maġġoranzi. Iżda kontra l-mira tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista spiċċa żied maġġoranza. Kif żvelajna fl-aħħar ġimgħa tal-Chris Said kien hemm ukoll kejl aktar importanti, dak tal-persentaġġi. Fil-fatt din kienet l-ikbar mira li kellu l-Partit Nazzjonalista. Nispjega. Meta joħroġ ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali, l-ewwel li se jpartu in-nies u min josserva l-elezzjonijiet kemm ġabu persentaġġi l-Partit. Mhux biss għax il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni, iżda wkoll għax l-appoġġ għall-Partit Nazzjonalista ma ċċaqlaq xejn minn dak tal-elezzjoni ġenerali tal-2013 u l-Parlament Ewropew.